Estás sofrida? Estás sofrida? Ué, ma dafniex. Tassi, intom, intom tassi. Da, da, da. Tassufrina. Tassufrina. Għal-għazir tassi. Tassi, tassi, intom, ejmi. Konna, konna, noħol, u tappi tal-imbis. Tappi tal-imbis. Għabel jinta l-baduta, kontu tu l-baħa. Era dik. Il-verna, il-verna, xadili l-għal-għah. Tibni għal-madu fi. Xadili l-kxejju. Tibat tamelu, ġax, ġax. Għadili kien il-min tal-lejber. Għadda kien għamelt min zaħir, jek la kien kien dom. Mela kien waqax, għal-dikun kien falla. Għamma ma jien laburi, sewx. Għal-la tal-lejber, uj, tijelu, ux. Uxie. Tijelu bxejn. Ma dan ġofna kien għadduli, jada. Forti kom kon namel xie miljonu nofra. Naġa kollox. Kem taħdi, kem taħdi. Eh? Jien il-lab, ta' ma' l-tax ta' dopo x-xodoħ. Ta' tradizjoni. Mej, wi, bab. Tambju, jien x-ismu. Kem nuża pestori u xor vantaġa u marta dak bis nuża u. Jien dak laf nuża, mis-sieri dak kien għallimni. Għallis mis-sieri kien mujed nżanġibna kien raġel tajjeb. Għamut. Oh, ma jom mi daċkina t-tajli, għalla jaffillu għax, għatlidu, dom, għatlidu. Mare, mare, oj, illi ċenzi, oj, għat ċans, għat ċans. Oj, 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 għara, għalla. Ma najtex. Għalla, madonna. Għalib. Għajba. Skużani. Għarrajt si, eh. Għalla. Għara, ma mpuġġina għrawni, falsi. Għalla, madonna. Skontentejt. Papa dottarat, jante kħer papa na dolz. Le, bona dolz ontix. Alla, buron sal-spezjar tal-pjazza. Gwejja hammurru malaj. Iqbaċ ċaċ, alla. Attent, taħ, zon fuq xellu. Ej, mi ma fuq xellu għed. Għan if, wow, sal-sfinx. Rrugja, rrugja, rrugja. Awa. Are, aw, are! Alla, l-veri! Alla! Rali, johor. Ċeħet, għara, ma xieġi għorru mbellħħila, kana b'biskiti. Għamil l-naqfar l-parking. Tajjeb, tajjeb, sejru, tajjeb. Jaka mwukraħda. Ċeħet, taqbadu għek, t-tħol, mux jasa fitri, ma minn. Iva, skużani, nan, hi, rejtu fitriks. Izdun nismana, jim. Iħħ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  Tilti x-parkja maħl-ġim ta' tri. Le bax na' parking nan. Ma' x-tib għadiħel. Ma' x-tib x-tiċel, ċajdu l-om dawk. Tuk jodu jipet bu. Pup, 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 pup. Aw, laħzat. Elħa dawk, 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 dawk. Nesma, hej, għalla. Ej, għalla, għalla. Għidjajk. Għalla. Mislili kien jajdu, kien jajdu l-gage. Gage. Dak, dak ta' shotgun imma. Tal Daflu għu ġew mux kollu xodem. Ej marru għu għabdi t-toqbab. Na na. Nittabi ejja. Xil zobbet għamen. Ejja. Nasabt il-karotza. Xil zobbet għamen. Sorry. Għaw, rrit nirċekja. Għax tikin dik il-karotza ta' hija. So, għu rrit nirċekja. Il-break saċċet jgħat. Għadjek. Karotza ta' għadda kħedda ta'. Ġej aeroplan. Oh, but I had to check out on the hatiak and I'll say shahad. All the feedy. So, Andy, hey, Andy. Thank you. Thank you, Dalla, what after now, thank you. How much is for a tortilla pastitz, I'm going to put a drama. Oh, what did the speed? Oh, whoa, whoa, speed limit, speed limit. No, no, right. Oh, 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 oh. Palissa. Oh, no, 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 Oh, Allah! Ma ċena ta' t-tilja? Xe bħedi daqlart morna? Liba. Għalfej mis-siri? Liba.